Madwar 20,000 parteċipant inkluż investituri, żviluppaturi tal-video games, tekniċi, ħaddiema u studenti qegħdin jattendu għal Playcon Summit 2024 fl-MFCC f'Taqali. Bir-raba edizzjoni tal-avveniment internazzjonali jitqies bħala wieħed mill-iżjed appuntamenti kruċjali għal dawk mitla fl-industrija tal-logħob diġitali, video game development, e-sports u teknoloġiji tal-virtual u augmented reality. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri qal li dawn is-setturi qegħdin jikbru brata maġla, qegħdin joħolqu wkoll karrieri ta' kwalità li ħafna minnhom qegħdin jintlew miż-żgħażagħ Maltin stess. U dan huwa eżempju ċar ta' menti tagħmel strateġija, tagħmel viżjoni, tagħmel targets ċar kif għamilna fl-industrija tal-video game development li jintlaħqu u mbagħad nibdew naraw ir-riżultat minn dik l-istrateġija. Għalli f'4 snin ma' 30 entità bejn żviluppaturi u persuni involuti fis-settur issieħbu f'din l-ekosistema. B'avvanzi kummerċjali u b'investiment fl-edukazzjoni bi programmi u korsijiet speċjalizzati fl-Università ta' Malta u fl-MCAST. Il-Ministru Xkembri qal li l-Gvern qed jimmira li dawn l-industriji ġodda jkomplu joħolqu impjiegi pagi tajbin u jsaħħu l-pożizzjoni ta' Malta bħala ċentru importanti f'dawn it-teknoloġiji ġodda, b'enfasi fuq tkabbir sostenibbli fl-ekonomija diġitali tal-pajjiż. Fil-bidu ta' din l-Expo tkellimna wkoll ma' ta' studenti li kienu qegħdin iżuru l-avveniment. Hija esperjenza sabiħa biex tara x'qed jiġri bħalissa fid-dinja u teknoloġija ġdida. Aw min jilgħab il-logħob u jkun vera tajb ġo fihom. U forsi jkun irid jilgħabhom professional level. Noqgħod nilgħab ma' sħabi. You can play some games, you can go around, find new things. It's fun and I like it. Love Playcon because of all of the technology and all of the activities. Il-kap eżekuttiv ta' Gaming Malta Evan Filletti qal li mill-ewwel edizzjoni tas-Summit fl-2019 l-industrija tal-gaming u e-sports komplet tiżviluppa. Tant li s-settur m'għadux jitqies biss bħala passatemp. Iżda sar mutur importanti għat tkabbir ekonomiku, innovazzjoni u tkattir ta' impjiegi ta' kwalità li qal qegħdin jattiraw investituri ta' kwalità lejn il-Gżer Maltin.